Il-Prim Ministru Robert Abela u l-Ministru Għawdex Clint Camilleri żaru s-sit fejn qed jinbena ċ-Ċentru Akkwatiku Sportiv ġdid fir-Rabat Għawdex. Dan huwa proġett li qed isir grazzi għall-investiment ta' 9 miljun euro li se jinkludi pixxina ta' daqs olimpiku fost l-oħrajn. Huma ingħataw preżentazzjoni dettaljata tal-proġett mill-Perit Godwin Sultana illi qed imexxih. Il-Prim Ministru Abela qal li l-Gvern jemmen fl-isport qed juri biċ-ċar li se jkompli investi f'Għawdex, fl-Għawdxin u fiż-żgħażagħ bil-għan li jkomplu jilħqu l-aspirazzjonijiet f'ħajjithom. Il-Ministru Clint Camilleri qal li dan il-proġett se jinkludi wkoll diversi faċilitajiet sportivi li mhux biss se jkunu jistgħu jintużaw u jitgawdew mill-Għawdxin iżda permezz tagħhom Għawdex se jibda jattira lejh turiżmu sportiv. Bħalma tħabbar fil-baġġett għas-sena d-dieħla l-Gvern huwa kommess li jwettaq dan il-proġett tant mistenni mill-Għawdxin b'mod partikolari dawk kollha li għandhom għal qalbhom l-isport. Il-proġett mistenni jitlesta sas-sena d-dieħla.